Sigħat wara illi tħabbret id-deċiżjoni tal-UEFA fil-konfront tal-plejers tat-tim nazzjonali Malti ta' taħt il-21 sena, Angelo Ketkuti, segretarju tal-MFA, meta indirizza lill-ġurnalisti ta' stampa ċara tal-istess deċiżjoni tal-UEFA. U għamel enfasi illi d-deċiżjoni ittieħdet mill-Bord tal-Kontroll Etika u Disċiplina fejn fil-proċess kien l-ispettur tal-UEFA responsabbli mill-ġbir tal-evidenza dwar il-każ f'seduti illi seħħew fl-14 u l-15 ta' Diċembru tas-sena li għaddiet. Huwa spjega kif dawk milquta mis-sospensjoni jistgħu jidħlu fi proċess ta' appell wara u jekk tintalab il-motivazzjoni tas-sentenza. Is-segretarju tal-MFA għamel enfasi illi minkejja illi l-assoċjazzjoni tinsab diżappuntata b'dak illi seħħ, dan kollu huwa wkoll riżultat ta' determinazzjoni fl-obbligu tal-MFA illi tkompli tagħti priorità assoluta fil-ġlieda kontra l-korruzzjoni. Fil-proċess tal-każ, l-MFA talbet lil UEFA sabiex tkun anke bħala osservatur f'Novembru illi għadda, iżda t-talba tagħha ma ġietx mill-qwa. Huwa spjega kif is-sentenzi varjaw skont il-gravità tas-sitwazzjoni illi kull player kien involut fiha.